go, for I know I always can trust you. Father, I place into your hands my friends and family. Father, I place into your hands the things that trouble me. Father, I place into your hands the person I would be, for I know I always can trust you. Il-paċi miegħek lilek li qed tisma' dan il-programm. Jien Sister Teresa nistiednek għal programm ieħor Alla huwa mħabba. Insejħu Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Eżis semmija llum se nkomplu ftit riflessjonijiet fuq il-profeta Elija. U nixtieq nibda nikkummenta fuq fatt żgħir ħafna tal-profeta Elija li nsibuh fl-ewwel ktieb ta' Slaten, kapitlu 17, versi minn 2 sa 7. 5 linji kollox isimgħu. Il-mulej kellem lil Elija u qallu, isimgħu x'qallu, itlaq minn hawn. Dan kien qiegħed quddiem Aħab is-sultan dak il-ħin. Qallu l-mulej, iġbed lejn il-vant u mur inħeba fil-wied ta' Kerit biswiet il-Ġordan. Inti qallu tixrob mill-wied li jiena kmandajt iċ-ċawl biex jitimak. Elija tela u għamel kif qallu l-mulej u qgħad ħdejn il-wied ta' Kerit biswiet il-Ġordan. U veru iċ-ċawl kien iġiblu l-ħobs mas-sebħ u l-ħobs u l-laħam fil-għaxija u kien jixrob mill-wied. Imma wara ftit ta' żmien il-wied nixef għax ma kienitx għamlet xita fil-pajjiż. Din ix-xena ta' Elija fil-wied ta' Kerit biċ-ċawl qed jitimgħu il-ħobs għandha tkun għażiża għal kull wieħed u waħda minna li qed jisma'. Alla qiegħed iħejji lil Elija għall-missjoni bħalma lilek Alla qiegħed iħejjik għall-missjoni. Alla iva dejjem qed iħejjik għal xi missjoni. U allura Alla iqiegħdek f'Kerit anke lilek. Kerit huwa l-post moħbi huwa wied, post jiġifieri fejn inti tkun moħbija, fejn inti ftit jew wisq l-unika ħaġa li tara huwa l-irdum. Hekk wied ġewwa l-għoljiet. U fiex se jedukah Alla lil Elija? Se jedukah f'erba' affarijiet u naħseb li l-erba' li huma importanti għalina wkoll. Hekk ejja nisimgħuhom. L-ewwel nett aħna bħala l-qaddejja ta' Alla irridu nitgħallmu nimxu pass pass. Din tidher elementari imma hija forsi l-iktar ħaġa tqila għax moħħna jiġri wisq, moħħna iva jiġri wisq. Il-qaddejja t'Alla jridu jitgħallmu jimxu pass pass. Din hija l-ewwel lezzjoni li jrid jedukah fiha lil Elija u sintendi anki lili u lilek. Infatti vers 2 jgħid hekk, il-mulej kellem lil Elija u qallu, itlaq minn hawn u mur inħeba fil-wied ta' Kedar. Vers 8 mbagħad il-mulej kellem lil Elija u qallu, issa qum u mur f'Sarepta ta' Sidon. Hawn qed naraw ġifieri, Alla meta jasal il-waqt jgħidlek x'għandek tagħmel, però ma jgħidlekx qabel. Alla ma jikxifx il-pjanijiet tiegħu minn qabel u dan jagħmlu għaliex? Għax inkella jħawdek. Jekk jgħidlek il-pjan kollu inti tista' tinsih. Allura Alla xi ħobbok jimxi miegħek pass pass. Kieku Elija qal, imma issa jien sejjer għand Aħab u Aħab se jagħmilli u Ġeżabel martu x'se tagħmilli kif se titratta miegħi. U mbagħad kieku għamel hekk, kieku qatt ma kien imur. Kieku Marija omna kienet taf minn xiex se tgħaddi, naħseb kieku kien ikollha problema biex taċċetta. Alla eżis semmija jimxi miegħek pass pass, okay? Is-semma ma timxix hekk kif naħsbu aħna. Alla jurina tarġa u jekk aħna ngħidu imma jekk nagħmel hekk żgur se jiġrilek. Le, Alla jgħidlek għamel il-pass issa u għafda fija. Għamel il-pass u għafda. Sissa qatt ma qarrajt bik jien jgħidlek hux. Ejt il-verità, ħares lejn il-ħajja tiegħek. Qatt qarraqt bik jiena. Issa jilek 40, 50, 60, 80.
Fid-dinja għad qarraqt bik jiena. Isa kuraġġ, għamel il-pass tissa. Imbagħad jiena nurik se jiġri, serraħ moħħok. L-esperjenza tiegħi eżis semmija hi li kull meta jiena għamilt pass, meta qed riġli l-qudiem, Alla qatt ma qarraq bija, din nista' ngħidilkom. Iva, kull meta poġġejt riġli l-qudiem għax Alla indikali biex impoġġija, Alla qatt ma qarraq bija. U kull filgħodu tani l-manna u kull filgħodu tani wkoll is-saħħa meħtieġa ħalli jiena nkun nista' naffronta dik il-ġurnata. L-importanti li inti tgħid iva, daqshekk, hekk irid il-mulej. Hemm qaddis Benedittin li jismu San Plaċidu. Ismu miegħu dan Plaċidu u dan il-qaddis ħelu ħafna. Il-ġenituri tiegħu kienu preokkupati ħafna għaliex għalkemm kien fuq tiegħu sabiħ ħafna ma kienx jaf jitkellem. L-unika ħaġa li kien jaf kienet iva, si. Dik kienet l-unika ħaġa li kien jaf jgħid. Si, iva. Allura meta kiber dawn ma kienux jafu x'se jaqbdu jagħmlu. U allura qalu ħanoħdu ħan San Benedettu forsi jidaħlu patri miegħu. U ħadu ħan San Benedettu. Dawn marru mwerwrin għax qalu naturalment dan sa jistaqsina jekk għandu xi ċertifikati, jekk għandu xi O levels, jekk għandu xi advanced. Allura preżentawulu qalulu dan huwa Plaċidu tagħna u l-unika ħaġa li jaf jgħid hija si, iva. Dik l-unika ħaġa li jaf jgħid. San Benedettu wiċċu xel bil-ferħ. Tbissem waħda kbira u qal, dan hu propju magħmula lina mela, anzi għandna żejjed, għaliex il-ħajja reliġjuża u anke dik tal-familja tinkonsisti filli tajt dejjem iva lil mulej. I x'inhi il-ħajja tiegħek. Mela eżis semmija, Alla qedna jurik pass u inti wieġeb iva. Alla jurik pass ieħor iva mulej. Darba ġeneral mar fuq patri, għallu trid inti tmur tieħu ħsieb il-patrijiet kien hemm żona fejn kien hemm il-ġdiem. Għallu trid tmur tieħu ħsieb dawn il-patrijiet li qegħdin hemm f'din iż-żona, għallu ħaġa waħda ngħidlek tkun qed tirriskja ħajtek. Trid tmur? Dan il-patri kollu mbella ħwieġbu. X'għedt li jirriċ? Jiena rrida tiegħi ħallejta Viterbo, ġifieri dan il-pajjiż fejn kien joqgħod qabel daħal patri. Allu, għejdli u mmur, mhux jekk trid. Dan huwa erf kbir eżis semmija. Ekkun it-tama lil mulej jagħtihulna l-lanqas qabel ma mmutu. Iva l-qaddejja tagħlla iridu jitalmu jimxu pass ma dak li jrid Alla. Jaċċettaw u jgħidu iva mulej. Il-qaddejja tagħlla jridu wkoll bħalma nsibu vers 2 fil-fatt insibu hekk. Itlaq minn hawn, iġbed lejn il-vant u mur inħeba fil-wied ta' Keriet bis-swid il-Ġordan. It-tieni ħaġa mela li l-qaddejja tagħlla jridu jitalmu jgħixu ħajja moħbija. ċoe Alla dejjem irid iniżlek f'wied. Għaliex? Ħalli tiskoprih, ħalli tiskopri lilu. Ma tistax tiskoprih meta inti tkun il-fuq wisq. Imma trid titgħallem tistaħba. U hemm żewġ modi kif Alla jniżlek f'Keriet, jiġifieri jieħdok f'post fil-kwiet waħdek. Waħda hija meta inti pereżempju tinġabar tgħid ħalli mur nagħmel weekend irtir ara qed iħabbru. Illum qed ikun hemm ħafna okkażjonijiet anke għall-familji kollha. Hemm tinqata' mill-aħbarijiet, tinqata' mir-rutina normali. It-tieni mod huwa meta Alla jista' jibgħatek hu f'Keriet. Meta? Meta ssib ruħek f'sodda, meta dduq il-falliment, meta ssib ruħek waħdek, meta ssib ruħek quddiem il-mewt ta' xi ħadd li inti ħabbejt. Iva dan huwa mument twil fejn il-mulej jitfek f'Keriet, qiegħed jimbuttak ħalli tinħeba, ħalli tidħol fit-tabernaklu ta' Alla, tidħol hemmhekk fit-tabernaklu, tiftaħ biċ-ċavetta u toqgħod hemmhekk moħbija fit-tabernaklu ta' Alla. Meta d-dixxipli marru fuq Ġesu wara s-suċċess li għamlu qallhom ejjew inwarbu xi ftit. Ekku, dan huwa l-Keriet, ejjew inwarbu xi ftit
u ngħixu ftit ħin miegħu ħalli naraw x'ikun jixtieq minna verament. U għal-post il-kerit fejn aħna insiktu l-istorbju li hemm ġewwa fina ħalli nikkomunikaw aħjar mal-power station li huwa Alla, għax Alla huwa elettriku. Allura, jekk inti tmissu, anki inti tibda tixel, però jekk inti ma tmissux allura naturalment issir bla sens u ma titfax dawl madwarek. Għalhekk huwa importanti ħafna li inti tfittex il-kerit tiegħek. Hemm ħtieġa semmija li aħna nistaħbew. San Ġwan l-Evanġelista mar ġewwa Patmos. San Pawl ħdejn il-ħabs Ruman kien il-kerit tiegħu. Ġesu Kristu għadda l-kerit tiegħu ġewwa Nażaret. Ekku, u jien nistaqsik, inti għandek il-kerit tiegħek. Qed tfittxu l-kerit tiegħek, fejn huwa l-kerit tiegħek? Fejn qed tinħeba jiġifieri inti u tgħaddi ftit ħin mal-maħbub tiegħek, ma' dan Alla li hu mħabba li huwa kontinwament hemmhekk jistennik. It-tielet ħaġa li l-qaddejja ta' Alla jridu jitgħallmu hija li jafdaw. Alla huwa stramb ħafna, hekk xi drabi jekk toqgħod tqis. L-Elija jibatu fwiet li kien se jinxef ma kienx hemm xita. Jgħidu li ċ-ċawl se jitimgħu. Issa ċ-ċawl ma nafx hekk tafux, iċ-ċawl jiekol iż-żibel, imur ifittex qalb iż-żibel. Ma tgħidx qallu sa jġiblek l-ikel xi seqer imma ċ-ċawl. U anki jibatu f'post lill-Elija li faċli setgħu jsibuh. Imma Alla fl-istramberiji tiegħu jipprovdi u l-ilma ma jinxifx għall-inqas sakemm ma jridx Alla. Iċ-ċawl dejjem jiġi jġiblu l-ħobs filgħodu u filgħaxija, mhux filgħodu biss araw Alla, iġiblu l-ħobs mas-sebħ u l-ħobs u l-laħam filgħaxija, lanqas ħobs biss, ħobs u laħam kellu dieta mbirka minn Alla Elija. Araw daqsxejn Alla u qatt ma sabuh hawn lill-Elija. U hawn Elija jitgħallem lezzjoni fundamentali li jibqa' jiġorra dejjem ħajtu kollha, anki jekk ħafna drabi jiġu mumenti ta' kriżi jitgħallem. X'jitgħallem? Jitgħallem li Alla huwa qawwi, jitgħallem li Alla jieħu ħsieb il-maħbubin tiegħu, li Alla waħdu biżżejjed. Jitgħallem fuq kollox li Alla għandu ħafna immaġinazzjoni, Alla, araw, ċawl, wiet, Alla għandu ħafna immaġinazzjoni. Elija jagħmel esperjenza bażika tal-providenza t'Alla li Alla kapaċi jipprovdi. Darba wieħed tifel żgħir ta' meta il-mama tiegħu Armela f'lejla xitwija kienet qed tirrakkonta lit-tifel tagħha din l-istorja taċ-ċawl li jipprovdi l-ikel lill-Elija, Alla ma tridx inħallu l-bib tagħna miftuħ ħalli ċ-ċawl ta' Alla jiġi biex iġibilna l-ikel għax il-mejda hija vojta, il-kċina hija vojta. U l-mama qaltlu, all right, qaltlu jiftaħ il-bib, qaltlu iċ-ċawl ta' Alla żgur jiġi. Kien għaddej il-pulizija li meta ra propju bil-lejl dak il-bib miftuħ, ħaseb ħażin. Daħal u qalilhom x'inqala. Meta qalulu ġara jekk irrakkuntawlu l-istorja, qallhom all right. Qallhom jien illum se nkun iċ-ċawla ta' Alla, qallhom jien se nkun dak li se nipprovdilkom. Alla kapaċi hija esperjenza li trid tgħixha. U din l-esperjenza lill-Elija għenitu ħafna. Għaliex? Għax huwa qal, jiġri x'jiġri, Alla żgur mhux se jqarraq bija. Jiġri x'jiġri, jien mhux se neddubita minn Alla, għax rajtu qawwi, iva rajtu qawwi darba, rajtu kif ipprovdili darba, rajt il-kreattività ta' Alla darba, mela Alla se jkun kreattiv anki darb'oħra. Importanti din li se ngħid semmija. Hemm trik żgħir fil-fiduċja lejn Alla li se jgħinek. Importanti però li inti trid tkun fil-post fejn Alla qiegħdek sabiex jiġi ċ-ċawl. Kieku Elija minflok ma mar kerit, mar x'imkien ieħor, mar fuq l-orja tal-Karmelu għax hemm iktar ħdura, kien jiġi ċ-ċawl
u ma kienx isibu hemm lill-Elija. U jien insaqsik, int qiegħda fejn Alla jridek tkun? Domanda oħra li nixtieqek tweġiba hekk il-lejla f'xi ħin meta tkun tu per tu miegħu. Qiegħda fejn Alla jridek tkun? Dak li qed tagħmel bħalissa Alla jridu. Hekk ejjew issa semmija nagħmlu pawża żgħira mużikali li tgħidilna biex ma nibżawx għax Alla jieħu ħsieb il-maħbubin tiegħu. Nafdawh, ħalli fih insibu il-mistrieħ. Għalikom is-silta You Are My Hiding Place. Always fill my heart with songs of deliverance. Whenever I am afraid, I will trust in you. I will trust in you. Let the weak say I am strong in the strength of the Lord. All the men sing it with us. You are my hiding place. You are my hiding place. You always fill my heart with songs of deliverance. Whenever I am, ladies, sing. You are my hiding place. I will trust in you. Let the weak say I am strong in the strength of the Lord. You are my hiding place. You always fill my heart with songs of deliverance. Whenever I am afraid, I will trust in you. I will trust in you. I will trust in you. Let the weak say. Let the weak say I am strong in the strength of the Eżis semmija, naraw x'inhu l-aħħar punt li Elija rrid jitgħallem. Fl-ewwel ktieb ta' Slaten kapitlu 17 vers 7 insibu dan li ġej. Imma wara ftit ta' żmien il-wied nixef għax ma kinitx għamlet ċita fil-pajjiż. Ir-raba' punt li Elija rrid jitgħallem hija din li l-qaddejja Alla huma msejħa ħafna drabi ħalli joqogħdu ħdejn widien nixfa. Iva, ħdej widien nixfa hija sitwazzjoni jibsa għal-Elija li jsib ruħu bla ilma. Se nagħmel? Alla nsini nagħmel xi ħaġa jien beda sejjer jgħid. U anki inti fil-ħajja tiegħek forsi diġà kellek esperjenza bħal ta' Elija u sibt ruħek quddiem widien nixfa. Jinxef pereżempju il-wied tal-popolarità. Filli kulħadd bżonnok, m'għandekx ċans ta' xejn, filli kulħadd iċempillek u filli f'daqqa waħda ħadd ma jsir jaf bik. Il-popolarità tinxef, il-wied jinxef. Tinxef bil-mod is-saħħa bħalissa mhux problema titla' tara x'qisek m'intix inti. Hekk ngħid kultant, imma jgħaddi żmien u s-saħħa tinxef ukoll, il-ħbiberija tinxef
Odu attenti intom li għandkom ħafna ħolm fuq il-ħbiberija. Il-ħbiberija tista' tinxef, il-wiet jinxef, iċ-ċertifikati li għandna jinxfu kemm stinkajt u kemm ħdimt, kemm batejt, kemm studjajt, kemm kpej, ġibt bi tajjeb ma tajjeb u rid ma ridet ħej u forsi tbexxex ftit għajnejk u tgħid għalfej ġibt bi. Jiġuna daw. Ma nafx għalfej fuq kollox, anki dawn jinxfu ċ-ċertifikati. Iċ-ċertifikati solvewlek xi problema ta' ħajtek lilek, forsi solvewlek waħda il-problema tax-xogħol, imma mhux se jsolvulek il-problemi kollha ta'. Iva kollox jinxef. Alla qatt ma jinxef. Alla huwa importanti u jiena nitgħallem noqgħod hemmhekk. Ħdejn il-wiet niexef. Mhux faċli, meta l-affarijiet jaħarbulek minn idejk. Importanti li tinduna għaliex Alla qiegħdek ħdejn il-wiet niexef. U Alla jqiegħdna ħdejn il-wiet niexfa. Għalfejn eżis semmija? Ħalli jallimna ħaġa waħda sempliċi immens tafux. Nixtieq ħafna li titalmuha. Alla jqiegħdek ħdejn il-wiet niexfa ħalli jgħalmek tafda fih. Mhux fir-rigali tiegħu, mhux fis-saħħa li huwa jagħtina, mhux fl-intelligenza li huwa tagħna u li tajjeb li nużawha. Ekku, ma nafdawx fil-popolarità li forsi huwa tagħna wkoll, imma nitgħallem nafda fih. Kultant il-mulej irid inixxifna mill-ego tagħna ħalli jimlina bih. Kerit dejjem jinxef u biss ma jinxef qatt. Ix-xmara talla qatt ma tinxef. Ix-xmara talla hija dejjem mimlija. Fil-ktieb tan-Numri kapitlu 31 versu 21 hemm xi ħaġa li hija interessanti ħafna. Tidher stramba, però hija interessanti. Eliżar il-qassis lin-nies tal-eżerċitu li ġew mill-gwerra qalilhom hekk. Dan hu li titlob il-liġi lil mulej tal-Mosè. Id-debb, il-fidda, il-bronz, l-istan u ċ-ċomp, kull oġġett li jiflaħ għan-nar tad-duh min-nar u jissaffa. Wara li jkun imnaddaf bl-ilma tal-purifikazzjoni u dak li ma jiflaħx għan-nar għadduh mill-ilma. ċoe Alla lil min jiflaħ jgħaddih min-nar. Jekk ma tiflaħx, jgħaddik mill-ilma għax Alla jimxi ħafna delikat. Forsi għalhekk xi wħud minnkom qatt ma kellhom problemi serji fil-ħajja tagħhom għax delikati wisq, għadkom fraġli wisq, allura jgħaddikom mill-ilma biss. Il-min jiflaħ allura jgħaddih min-nar. Imma għalfejn jgħaddih min-nar? Ħalli jsaffih. Kull oġġett li jiflaħ għan-nar taddih min-nar u jissaffa. Iva, ħalli Alla jsaffik, għalhekk jgħaddik min-nar. In-nar ma jiġix biex jaqirdek. In-nar jiġi biex jibnik. Id-diffikultajiet huma għal-fidi. Dak li l-ġinnastika hija għat-tfal. Mezz biex isaħħaħ il-muskoli. Dawn huma id-diffikultajiet. Iva, dawk huma d-diffikultajiet. Għalhekk id-diffikultajiet, għalhekk Alla jgħaddik min-nar. Għalhekk iqiegħdek xi minn daqqiet ħdejn wiet niexef. Ekk eżis semmija isimgħu din l-istorja ħa nispiċċa biha. Kien hemm darba wieħed patri li meta daħal il-kamra induna li xi ħadd seraqlu kollox u induna min kien ukoll kien ħaddiem fil-kunvent tiegħu. Imma huwa ma rrabjax miegħu, qatt kwiet għalaq ħalqu u ma tkellem xejn. Sempliċiment beda jaħdem iktar ħalli jġib lura dak li l-ħaddiem kien seraqlu. Meta għadda żmien u kien qed imut, ġew madwaru sħabu kollha u fosthom anki dal-ħaddiem ħallil. Dan għall-patri sejjaħlu qallu, ħambuslek idejk, beda jbuslu jdejh u jirringrazzjah u qallu, hija, kieku taf kemm jien grat lejk, intentni ħalli naħdem iktar assaltna ta' smewwiet. Ekku eżis semmija, dan huwa l-erf li l-mulej irid jagħtina. Għalhekk il-mulej iqiegħdna ġewwa l-kerit tagħna,
Din hija l-edukazzjoni li l-mulej irrid jagħtina. Hija viżjoni ġdida li l-mulej jixtieq jagħtihilna fil-kerit tagħna, jagħtihilna fil-wiet moħħbi tagħna. Ek nittama eżis semmija li Alla li hu mħabba jedukana, itina viżjoni ġdida, ifhemna li hekk f'din id-dinja kollox jinxef, barra ħaġa waħda li hu biss ma jinxef qatt. Iva x'marat Alla qatt ma tinxef, ix-xmarat Alla hija dejjem mimlija. Għalhekk nafdaw fih u mhux fir-regali tiegħu. U jridna nafdaw mela le, imma fih. Ek nitolbu lil Marija ittina ek din ix-xewqa f'qalbina li nafdaw dejjem f'dan il-mulej tagħna, f'dan Alla li hu imħabba. Insellem lilek li kont magħna, il-paċi miegħek. Father, I place in